Fl-isem tal-Mistieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Aħna niċċelebraw il-50 sena mid-Dikjarazzjoni tar-Repubblika jew nitolbu għal pajjiżna, nitolbu wkoll għal paċi fid-dinja. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob li l-Imqadsa Marja dejjem Verġni lill-Anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tqassam kollox biħsieb tal-għaġeb nitolbu li tiba tiegħek għal art welidna biex ikonna mexxejja bil-għaqal u ċittadini ta' ħajja ta' ġieħ li wettqu kollox fil-għaqda tal-qlub u bil-ġustizzja. Ħawngru dejjem ir-risq it-tajjeb isliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ewwel qari mill-kitba tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-Mulej, il-feddej tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, jien hu l-Mulej Alla tiegħek, jien nagħlmek għal ġid tiegħek u nqabbdek it-triq fejn għandek timxi. Li kieku tajt widen għal kmandamenti tiegħi kien ikun bħal xmara slimek u setqek bħal mewġ tal-baħar. In-nisel tiegħek bħal ramel, l-elejjel ta' ġenwinek bħal trab. U ismek la jitħassar u la jinqered minn qudiemi. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien min jimxi warajk Mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Min jimxi warajk Mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fit-triq il-ħatjin, li ma jqgħodx fil-laqat taż-żebliħa, imma fil-liġi tal-Mulej il-għaxqa tiegħu lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ngħidu flimkien. U bħal siġra mħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-Mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu flimkien. Inqumu bil-wieqfa. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ħatkun Mulej it-tieba tiegħek fuqna kif fik hi t-tama tagħna.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta għalqilhom iż-żmien għat-tifsija tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, Giuseppi u Marija ħadu lit-tarbija Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej, kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej, li kull tifel li jitwieled l-ewwel jiġi konsagrat lill-mulej, u biex joffru b'sagrifiċċju pargamim jew żewġ bċiċen kif jingħatu wkoll fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġustu tajjeb, li kien jistenna l-faraġġ ta' Iżrael u li kellu l-Ispirtu Santu fuqu. L-Ispirtu Santu kien nebħu li ma kien se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju mqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija l-Ġesu biex jagħmlulu dak li kienet trid il-liġi, huwa laqgħu fuq dirajh, birek lill-Alla u qal: Issa ħossit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fi slim skont kelmtek, għaliex għajni jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt tal-popli kollha, dawl biex idawwal il-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qiegħed jingħad fuqu. Xmun berikhom u qal lill-ommu Marija: Ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael, se jkun sinjal li jmeruh u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien, wara ġbubitha kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalem. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu, skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf, u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Se nagħmlu nistennew jew. E kif qed niċċelebraw il-50 anniversarju tar-Repubblika, għandna nħarsu lura b'sens ta' gratitudni għal progress li sar fih dan l-istituzzjonijiet demokratiċi tal-Gżejjer tagħna. Għandna niftakru fis-servizz ta' siwi kbir li tant politiċi taw lil pajjiż. Nies li jaħdmu ferat differenti tal-gvern, il-ġudikatura, is-servizz ċivili, l-armata, il-pulizija u membri ta' entità oħra ta' dixxilpina u infurzar. Għandna nirrikonoxxu r-rwol dejjem jikber tas-soċjetà ċivili u l-kontribut importanti ta' qdiet mhux governattivi diversi oqsma li ivarjaw mis-servizzi soċjali għad-drittijiet tal-bniedem, għall-ambjent u għall-ġustizzja. Irridu narfu wkoll il-kontribut ta' komunitajiet reliġjużi li promuovu il-ġid u l-benesseri tas-soċjetà f'diversi modi. Il-Kostituzzjoni ta' Malta, mogħtija fl-1964 f'jum l-indipendenza, ġiet emendata 50 sena ilu biex il-pajjiż isir repubblika u titneħħa l-aħħar rabta
mal-ħakma kolonjali tal-Monarkija Brittannika. L-ewwel Gvernatur Ġenerali Malti, Sir Anthony Mamo, sar l-ewwel President ta' Malta, l-ewwel kap tal-Istat Malti fl-istorja moderna ta' pajjiżna. Is-suċċessuri tiegħu onoraw l-istess uffiċċju b'sens ta' dinjità, determinazzjoni u dedikazzjoni. Illum u jum ta' gratitudni, ma hu wkoll jum ta' tama. Nittama li nistgħu inkomplu nikbru bħala nazzjon modern waqt li nżommu l-valuri li sawru lil Malta u lil Maltin bħala nazzjon partikolari. Dan l-istaġun ta' tama u bidu ġdid ippermettuli nitlob lill-Alla jagħtina l-barka ta' aktar ulied. Għal din l-art tant ħelwa u maħbuba. 60 sena ilu, fis-sena tal-indipendenza, ir-rata ta' twelid f'Malta kienet ta' 2.74, 2.74. 50 sena ilu, meta Malta saret Repubblika, kienet ta' 2.08. Minn dak iż-żmien il-hawn kompli tonqos. Ir-rata ta' fertilità tagħna bħala nazzjon niżlet għal 1.67 fis-sena 2000, 1.38 fl-2014 u 1.11 f'din is-sena 2024. Illum għandna l-aktar rata ta' twelid baxxa fl-Unjoni Ewropea. Din ir-rata ta' twelid f'Malta bħalissa hi tant baxxa li taħt il-livell ta' tiġdid tal-popolazzjoni. Irridu naħsbu dwar l-eruq u l-kawża ta' dan kollu. U fl-interess tal-wirt tagħna u l-preservazzjoni tal-etniċità tagħna jeħtieġ li nkunu proattivi fil-promozzjoni tal-barka tal-ulied fil-familji tagħna. L-aħħar inċentivi fil-budget tal-Gvern huma pass tajjeb il-qudiem. Għandna bżonn li l-koppji żgħar iħarsu b'tama u fiduċja lejn il-futur, waqt li qed jippjanaw ħajjithom flimkien u jwettqu l-vokazzjoni naturali tagħhom li jsiru ġenituri. Ommijiet u missirijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri tagħna. Dan jitlob konverġenza ta' attitudnijiet u miżuri li jħeġġu b'mod attiv lil familji biex jirnexxu u jikbru fin-numru. Pagi ġusti, akkomodazzjoni affordabbli, rikonoxximent lejn il-kontribut tal-ommijiet u l-missirijiet li jieħdu ħsieb ta' wliedhom, servizzi soċjali anċillari u faċilitajiet ta' kura u ħarsien. Dawn huma wħud mill-inizjattivi li r-Repubblika tagħmel tajjeb li tikkoraġġixxi biex tissalvagwardja u tiggarantixxi il-futur tagħha. Se tkun kisbet ir-Repubblika jekk tagħmel progress ekonomiku u tirriforma l-istituzzjonijiet tagħha, imma ma tipprovdix għad-don tal-ġenerazzjonijiet futuri. Din il-ġurnata għandna dmir nistaqsu lilna nfusna mistoqsija fondamentali. Min se jkun qed jirrappreżenta l-identità Maltija u jxejjer il-kuluri nazzjonali ta' pajjiżna meta l-ġenerazzjoni tagħna tgħaddi tispiċċa? Min se jkun hemm
li gburi jiddikjara lil din il-gżira bħala art ħelwa, l-om li tatna jisimha, li toż l-identità tagħha u li toffri kenn għal-ħajja, l-imħabba u għal-ġensna. Aħna mhux se nkunu hemm. Għalhekk f'dan il-jum nappella lil ħuti Maltin u Għawċin biex jitolbu li d-dixxendenti tagħna jkunu hemm meta jiġi żmien biex ngħaddulhom it-tmun ta' tmexxija ta' pajjiżna. Kif qed niċċelebraw il-50 anniversarju tar-Repubblika. Ejjew nitolbu lill-Alla biex jagħtina l-għajnuna kollha li neħtieġu ħalli l-koll flimkien naħdmu għall-ġid ta' Malta u tal-poplu kollu tagħha. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek hija u taqdi l-missjoni tagħha li turina t-triq tal-verità u l-ġustizzja soċjali nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ħares lejn din l-art ħelwa, l-om li tatna jisimha. Seddaq il-għaqda fost dawk kollha li jagħmlu fiha u għatina li ngħixu fis-slim nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati l-erf u d-den lil dawk li għandhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu l-ġid ta' kulħadd b'rispett lejn il-valur tal-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun dejjem magħna biex kull ma naħsbu ngħidu nagħmlu nagħtu xhieda konkreta tal-fidi tagħna billi nieħdu ħsieb xulxin f'kooperazzjoni sħiħa bejnietna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna jisma' t-talb li qegħdin nagħmlulek illum. Atina dak kollu li hu taġid għalina, dak li m'għandniex ħila nitolbuk bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċiba tiegħek mulej għall-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġġa tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li ntħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-seb tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, maqtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistgħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Savio, mal-Isqof George li qegħdin jikkonċelebraw miegħi, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli b'mod speċjali l-Apostlu missierna San Pawl u l-qaddisin kollha.
li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna wridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna palma naħfru li minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebor ħina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħarruf talla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżgħid biss kelma waħda u ruħi tkun ifejja.
Te Deum laudamus. Eternum Patrem, omnis terra veneratum. Tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamant. Pleni sunt celi et terra, maestatis gloriae Tuae. Te profetarum laudabilis numerus. Te per orbem terrarum sancta confitetur ecclesia. Venerandum tuum verum et unicum Filium. Tu rex gloriae Christe. Tu ad liberandum suscepturus hominem, non orruisti virginis superum. Tu ad exeram Dei sedes, in gloria Patris. Tergo que sumus tuis famulis subveni, quos precioso sanguine redemisti.
Mulej inti titmana b'dan is-sagrament imqaddes. Fit-tjeba tiegħek ħatina dejjem il-għajnuna biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Amen. I would like to thank Your Excellencies, the members of the Diplomatic Corps, for being with us here as we thank God for 50 years of the Republic. We pray for the gift of offspring, for a future for our country. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbaxxu rasna ħalli nilqgħu il-barka ta' Alla. Ikun imbierek isem il-mulej. Min issa għaldin. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li jagħmel is-sema u l-ard. U jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Droddu ħajr